Bħala kunsilliera is-sosten tagħna anke bħala kunsilliera nazzjonalisti ħanibqgħu ntuħ il-kunsill b'saħħa kbira biex naraw li dawn id-drittijiet fl-aħħar jingħataw u nkomplu nagħmlu pressjoni biex il-gvern anke dan issa l-proċess ġudizzjarju li jidher li nfetaħ min-naħa tiegħu jasal biex fir-realtà jiġi trasmess f'xi ħaġa konkreta għaċ-ċittadini. Diġiet vera in-line ma dak illi propju il-Partit Nazzjonalista kien illi ressa il-liġi tad-demanju pubbliku li permezz tagħha di tajt bl-aktar mod ċar illi il-poplu għandu id-dritt għall-aċċess għall-kosta kollha ta' Malta u Għawdex. Jiena żagħżugħ bħali nista' ngħid għandi memorja sabiħ hemmhekk, imma żgħażagħ illum qed jikbru m'għandhomx dan u jiena nixtieq naħdem biex żgħażagħ bħali u iżgħar minni ikollhom memorja jidħlu jaraw żbuħija li hemm hemmhekk u jgħumu mal-familji tagħhom.